il konsil Internazzjonali tal-Kacċa u Konservazzjoni CIC laqab mod pożittiv id-deroga l-insib fuq seba speċi ta' safar tal-għana għal skop ta' riċerka. Fitrali il l-Presidenta dan il-Kunsil Giorgia Manbat li laqdiet konċernati għal CIC etta bil għawid dan il-proġett ta' riċerka li ġim mressa il-qoddim il-Gvern Malti u ġi approvat anke il kumitat Ornis. Min ottopri li ġej inna s-saba Maltin għawċin se jkunu jonsbu verdun gerdil ta' zebbuċ apparel ġojin sponsu unu ekru biex bikb b'issa massimu ta' 38 metru kwadru u anke bluzu ta' tisfir ir rekordijat Ma dal istazzjon il-kap esekutif tal-Federazzjoni Kacċaturi Nassaba Konservazzjonisti l-FKNK Lino Farrugia għalli permesta din id-deroga issa Nassaba Maltin se jkunu jistew jiprattikaw id-delizzju taħħom bil-mod tradizjonali kif jafu. Bi il-ajna proposta tal-gvern li ħassir riċerka fuq la safar tal-għana per mezz tal-insip u b'differenza li la safar li nqabdu ma jistawxin zammu, pero eh, aħna nemmnu fija di, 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 di ri-riċerka għax di, di eventualment ħatwassal, nemmnu li ħatwassal, għal għall insip tradizjonali kif nafuħ tal-asafar tal-għana. Min għatijaw il-ministru responsabli mill-insip u l-kacċa klint kamilleri għalli l-pass li jmiss u li din id-dero għat diskussa fil-kabinet imbat eventualment titħol fil-seħ. Għara del-konsultazzjoni il-materja tkun tiġi għalavata u kol għal ta' kabinet u b-mat ovvju mbat u kuj kun jista jimplementa kemmil darba jkonna l-approvazzjoni din id deroga għalla l darba f deroga differenti, però deroga li apparti li sertati ċans li l-kull nassab li pratika dak li hop ser kun jietu kol jidħol għal skop ta' riċerka, fejn ser sir riċerka u tinġabar id-data neċessar, specialment fejn jitlu reference populations ta -la -safar tal safar tal għana Il-periodu tal-insip għal skop ta' se sejkun miftuħal xarejn bejn l-20 ottobru u l-20 deċembru li ġej, 5 membri mill-Lorni sinfutaw favur il birdlife Life kontra fil-waqt li l-Autorità għall-Ambient u r-Rizorsi għastjeniet.